Waqt attività bit-tema għaqal fit-tmexxija progress u stabilità l-erba' filgħaxija fil-Marsa, il-mexxej Laburista Joseph Muscat saħaq illi xi ħadd irid jinżamm responsabbli talli l-Enemalta naqset milli timplementa pjan għar-ristrutturar tad-dejn sa tmiem is-sena li għaddiet. Il-mexxej Laburista qal li dan il-fatt joħroġ minn rapport tal-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Standard & Poor's illi fl-aħħar sigħat għat-tieni darba fi żmien 13-il xahar naqset mill-ġdid il-credit rating tal-Enemalta. Dr. Muscat żied jgħid li ftit ħin wara li Standard & Poor's ippubblikat ir-rapport tagħha, il-Ministru Tonju Fenek ammetta li kieku l-Enemalta ippreżentat il-pjan għar-ristrutturar tad-dejn tagħha kieku l-Aġenzija ta' Kreditu ma kienx tnaqqas ir-rating. Min ħajerfa' r-responsabilità ta' dan kollu? Għax sewwa ħaddiem jasal kwarta tard fuq il-post tax-xogħol intuħ warning. U min ħajiswa miljuni ta' euro li t-taxxi tal-poplu dak isu qatt ma ġara xejn. Mhux sewwa, mhux sewwa. Quddiem folla numeruża li nġabret fil-Marsa, Joseph Muscat qal li d-dejn tal-Enemalta illum ilaħħaq is-600 miljun euro li ħafna minnu ġej minħabba l-power station ta' Dellimara. Għadna ġifieri power station li diġà għadda żmiena u mhux qed isservina biżżejjed, għadna ma ħallasnijiex din. U issa time is catching up with us. U r-realtà qed titla' f'wiċċ l-ilma. Il-mexxej Laburista irrefera wkoll għad-dikjerazzjoni ta' Tonju Fenek li l-Gvern se jkun qed jassorbi mal-25 miljun euro fis-sena mill-ispejjeż illi għandha l-Enemalta. U issa qed jgħidilna li miċ-ċilindru jrid joħroġ 25 miljun oħra li ma jafx minn fejn ħajġu. U dan wara li diġà qalilna li jrid jaqter 4 miljun mill-ispejjeż tal-Gvern, ma jrid jaqter 4 miljun mill-ispejjeż tal-Gvern. Irid jsib 25 miljun oħra minn ximkien u mhux qed jgħidilna minn fejn ħajġibhom dawn il-flus. Dak li qalet Standard & Poor's juri l-inkompetenza tal-Gvern ta' Gonzi PN u xhieda ta' dan huma l-wedi dwar l-eluq tal-Power Station tal-Marsa. Joseph Muscat qal illi l-Marsin ilhom 25 sena jiġu mweda illi l-Power Station se tingħalaq, iżda l-Gvern ittarrax għal karbiet ta' dawn in-nies. Dan huwa l-istess gvern immexxi minn Prim Ministru li jumejn ilu qal illi se jkun qed jisma' l-poplu. Il-mexxej Laburista qal li l-Partit Laburista għandu mħejji pjan illi jagħmel sens ambjentali, sens għas-saħħa tan-nies u sens għall-but tan-nies.